Kif qed noqorbu aktar lejn il-miliet, ħafna jibdew jaħsbu biex jixtru l-ponsjetti, pjanti tradizzjonali ta' dawn iż-żminijiet. Fis-sajf li għadda News kien żar ċentru f'Bur Marrat fejn kien għadu kif intemm proċess li fih inżaraw ma' 30,000 ponsjetta. Issa l-atmosfera hija l-kollox differenti. Dak li nżera ħalla l-frott tiegħu. Xejn il-bażi kollha hija temp il-ħin tad-dawl. Il-ħin tad-dawl tal-ġurnata naqas, allura l-ponsjetta flok bħalma rajna fawissu kienet qed taħseb li hija pjanta ħadra li tikber, issa qed taħseb il-mentalità biex tagħmel dil-fjura bellezza għall-miliet li tiġi ħamra u dil li qed naraw ħamra fil-fattija l-fjura. U l-fjura tiġi għax il-ġurnata saret u allura tagħmel il-fjura ħamra. Il-ponsjetti l-ħomor huma l-iktar li jkun hemm domanda lihom, madankollu għal min jixtieq ma jkunx daqstant tradizzjonali, hemm ukoll kuluri oħra fosthom roża, peach u anke dik li jgħidula glitter, ponsjetta ħamra imħalta bl-abjad. Is-Sid Joe Sherry jispjega x'tip ta' teknoloġija tintuża biex titkabbar il-ponsjetta. Il-teknoloġija dis-sena kienet għall-ewwel darba teknoloġija moderna ħafna fejn bdilna min-nożil li ssaq il-pjanta bih għax hawnhekk ovvjament jien ma nsaqqix bil-pipe, hawnhekk jissaqqa kollox waħdu. Introduċejna wkoll computer li huwa fertilizer computer li jieħu ħsieb jagħmel dil-pjanta perfetta bħalma qed tara hawnhekk u wkoll il-proċess involva ħafna pestiċidi u biological control għal whitefly. Il-ponsjetta tista' tibqa' ħajja anke wara li għaddi l-istaġun tal-festi, jekk wieħed jaqta' l-qalba tagħha li mbagħad terġa' tikber fi żmienha.